Right, One, you present her. Write Malta timbidel to Herbert Ganado. Ya'ra yeah, Manuel Kauki. soroti kifat u il-pajis tal malarja Wara li tigdmek l-anofolina li tkun infettata bil malarja jibda għaddej fik il perjodu tal-inkubazzjoni tal-marta li ivarja skont il kwalità ta' nemusa infettata li tkun kidmitek u il malarja li tkun tatek. U għawn jibdew il-komplikazzjonijiet Għalix eċ istatiħu diversi varjetajiet ta' malarja, għax ikunu gidmuk erba nisa, nisa nemus differenti biex ma jaħseb ħazin. U l-malarja i bħal-influenza, emm iktar minn kwalita' wahda. L-aktar komuni i l-malarja terziana. L-inkubazzjoni tagħha tieħu s u l-effetti tal-marda jibdew jinħassu 14 ġurnata wara l kidma em il-malarja kwartana u m lar wahda li tista lok marufa bħala l-estivo autunnali. Malli għala l ewwel periodu ta' inkubazzjoni bdew alla reda l-attakki tal-malarja. Xuhut għassom għazin u intafaw fl-art. Għafna għabadom parossizmu ta' bart bdew jirtodu bisninu miċeċku. Matul il-ġurnata kolla, l-għada u l-petada, ma minnix ħagħoħra fil-kampijiet kolla xlif inġorru il-morda l-isptar. L-isptar imtela u bdew edu s sodot fil-kuruturi. Il-morda, kif ta'mel, il malaria għabadom u ġiħ kbir u deni. Ġuhut kellom dearja u bdew jivvom taw. Id-deni kien qawwi ċuhud kellum 106. Ma li nizzel id-deni l-morda b'dew n-eħu għara kbir. Wahda senjura taljana kella tifla li talala 107 deni id-ġennet. Miskina b'ditt tibki kem tifla u xin għattila xikelm ta' konsolazzjoni kif kienet fl -f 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 biex titlob l-kmandant jamlu konsulta tal-bitni namlila ta' interpretu din il-povra tifla il-vera sfortunata għalli. Kienet arusa għadu ulla l-gwerra u mit. Kienet ser tifissa. Imbat li r-raġel bdiet titħajjar għal-ħattijħor li rida internawna u li l-batu post u l-inna iħor. U issa għanda dan id-deni kollu u f'dan l nibza nibżawis li jisfrattawili. Għafna drabi kollok iktar minn attakwiħet u l-attakki repetuti billi il-parassiti tal-malaria mal-150 miljon parassiti jizvilupaw mal ruhom. Jiddistrugġu daqstant korpuskoli homor tad-dem f'kol attak. Tiġi għalek l-anemija. F'xi bħalma kenna tal-malaria estivo autunnali, il-korpus kolli homor, kif spiegali tabib, jispiċċaw. u l-marit jibda jurina iswet. Jġiħ il-black water fever. Wieħed mill-morda b'din il-malarja ċerebrali ftit wara l attak intelef u -um ma ġie qatt sensieħ madam ma mamit. Kien tedesk jismu Opedz. Fil-kamp il-malarja kilnija il kol xuhut, għaduwa iktar għawija mill-oħrajn. Sirna nafu li attak tal malaria jatik immunita kontra l-istess malarja għal-żmin asir bis. Għalek konna fperiklu ser jissumu li wieħed wara liħor konna nisbitċaw bħal dawk l-impiegati ingliżi zazah li rajna fit-ċibiterju. Wara ftit jinaw kol kelli attak tal-malarja u mort l-isptar. Imma billi kod niħu il-kinin bħala preventiv ma kienx attak għawi. l infermieri tal-isptar kienu minna stess. Daniel German, li fizzminu kien id-dokjart u mbimpat impiegat fil-ġurnal il-Malta ta' Mitzi kien wieħed mill-infermieri. Ma kellux bedside manners perfetti għalix metaħad l, -l polts u sabu jħabbat maġġel reġaħadu li ħares li jew għalli għandek l-istess polz ta' opets. Opetz kien dak li mit ftiġran qabel Fos loħrajn, l-isptar ġibu l-Dr. Mitzi. Etabib għamlu fuq d-dita. Dr. Mitzi kien jħob u kellu seba sena li jatuħ xie solidi. Wara xi tlettijiem ħalib u ftit brodu ta' tiġiġ, it-tabib ippreskrivielu ġandobjatuh. Kitiblu a half boiled egg. Wieħed mill infermire Maltin fem li għandu jagħtih nofs bajda ebsa. Inkella kif taqtaħa min-nofs. U ġibulu nofs bajda ebsa. Nerik mitzi li kien ferħan jistenna l-bajda sab nofs bajda fuq plat koddibu. u d jati U bedajati fuq rasu kem kien sfortunat. Li vermir staqsa li li xandu jamil. Jiena li kod maqsu biddaħ għatlu vil-bent. Arraċċa dilu għax jekk jġri xaħġa taħelint. Emma ma tarajt li l-doktor mitzi jidpaqba għatlu x'kellu jamil. Naudi u balilla kienu l-koki tal-isptar, jew aħjar id-debuttaw ta' koki f'dak l-isptar. U rkibna' kibna buċċilġid u kol dak il-periklu. Xħiħriċ mill-isptar sebt il-kampijiet tana u tal-Middle East il-vellati. Dan ċimiterju u mux kamp ta' internament. U ċitni idea brillanti li salvatna l-kol. Nibatu protesta l-Red Cross. Id-diskutajta ma Sander Stellon jekk nikbuwa l maltin Red Cross ma tanċ kienet għal għalix konna British Subjects u konna responsabilta tal-gvern Inglis Sibt il-kab tal-kamp tedesk ġuvdi tedesk tip ta' atleta la ma kienx juqot itella win u rejtu il-ktib tijaj Uganda, u kien edizzjoni recentissima ta' l'Oxford University Press u rajtlu il-parti tal-ktib fuq soroti definita bħala unhealthy for Europeans. Stupent għalli t-tedesk. U dak il-ħin stess il-protesta tijaw l-Red Cross. Waraf tiġran iġi jiġri -gvernatu l gvernatur tal-Uganda Sir Charles Dundas. Il-kamp kollu kien efferroċjat l-isptar kien dejjem mim li morda ħafna minnum tielet attakki tal-malarja. it tedeski laqaw l gvernatur blizzar bejn żewġ lasti l fuq u kidbu soroti cemetery. il gvernatur ġie u kol fil-kamptana morna fuq u Sander Stellon u jien. Għalinnam, għawn malarja fl-Uganda kolla. U għahna Musta Soroti Lintomstes to unhealthy for Europeans Da what a discourse Alina You are faring better than your people who are under enemy bombs. They are our wives and children. You do not seem to be very grateful to them if you keep their husbands and fathers in such an awful and unhealthy place. Jit cumisionitatoba Ingle fija kienem tabib ċekoslovak. Imxew ta' Amlu rapport li l-kamp ta' Soroti kellu jiġi malu. Soroti kienet most unhealthy. Kien dak il ktieb li salvana. Alunna li konna sejrin f'kamp ġdid fan tebe. Kienet vera porkerija tal-gvern koloniali u tal-gvern tal-Uganda li fetaħ kamp f'Soroti u li biex taqat bat il-familji bitfall, xuħud minnum xebbiet u tfall zaħru kol. Batuna un biex jerduna, għalu xuħud min taħna. Din kienet esagerazzjoni. Kien ġaradan. Bdew jaslu fil-Kenja u fl-Uganda numru kbir ta' prigġudiri. Wara l-battalji ta' Siti Barrani fl-1940, Kinon abdu prigjonieri eluf kbar ta' fizzjali u soldati taljani. Eluf uħran qabdu abdu meta waqat la' besidja. Bejnitom kienu nistħajjel mal 150000 u ħamsin ruħ. Barra menek kienu waslu eluf ta' rifuġjati nisa' tfajlit tfajliet pollakki li rrit nitkellem fuqom. Il-kampijiet tal-prigjonieri ma' tistax t'edhom fil-foresti jew f'nofs il-kampanji ikollok e t-podġjom fejn il-blit. Fejn il-matajjeb, treqat, dawl, elettriku u ċerta iġjene. Fejn kull belt t-podġa kamp gbir. Soroti li speċi ta' belt za'jra kella il-kamp taħħa. Iżda billi soroti għal dik li malarja kienet lar belt ta' l-Uganda il-kamp tana flokal uħ, emissom ma fetħuħ għat u inqas u in -as ma kellhom dibatu fih in-nisa u żgħar. L-impjegati Ingliżi l nisa tagħhom kif kien jixet iċ-ċimiterju u kif konna naraw aħna stess ma tantx kienu jieħduhom f'soroti. Kieku bqajna soroti, soroti ma ġejniex lura. Semmejt il-Pollakki. Eluf u eluf ta' nisa u tfajliet Pollakki meta ir russja attakkat il, il polonia kienu sabu fil-Russja. It-traversaw nofs il-Russja jisum merħla annemali imbuttati dejjem il-qoddim. Il-fizzjali u s-soldati russi ma' qadux ħarsu lejom. ħassru u korrompew ħafna minnom. Mil-Russja tafawom -um fil-Persja. Mil-Persja tafawom -um fil-Iraq. Mil-Iraq għom -um fil-Uganda. Kienu mifnija sfiduċjati malobin. Sofraw il-ġoħ, il-bart, il-sħana, il-korruzzjoni tal-ases taħħum. L-Uganda bħala opra ta' karita. Asmum f'diversi kampijiet. Lady Dundas, il-mara tal-gvernatur, għamlet appell għall l bis użat. U maħħum l-ases suwet. U bdew l istejjer -ist Kultan ċiħut minnom kienu jitqatlu, iferru l-ġuġin jew jisirqu. Ġiri bantu ċinis mil-kamp tal-internati biex jajnu fl-amministrazzjoni ta' dawk il-kampijiet. Dawn il-povri nisa kienu tant imxen'in in mill-irġil, zwiġom kienu uffizjali u soldati pollakki maqtula jew mitlufa, li meta kien imur raġel abjad fostom kienu jaqtaw għalih. Darba minnom il-kmandant batalija u offrili imurem im għal xiexarejn biex najn fxie proċessi u inkjesti li kienu għedisiru. Enti avokatu t-istatajn bidla ta' kamp ta' millek Ma Maċċettajċ. Ma' kellix għalb nsibruhi nitla lotterija. minn men dawkit fajliet l-ta' għom u, u soldati ingliżi u z-żewġu għom. In-nisa pollakki u ma zbieħ għatli id-batija tħassar u t-nisċef l-isbaħ fiuri. Flok mort mal ki erġajt mort l-isptar għax id-deni ma kienx talaqni u reġaw batuni għall għal kura. Domt l-isptar dax xar. Għalda saret taf, għax ikun kitab xaħat li kod marit u li illi marit ċerduwa li kont marit gravi. Sabet lil Walter, Walter kellem l professur Bernard pala kap ta' sanita biex jinforma ruħu. Il-professur Bernard il-telegrafa ġew tabib inglis u tabib indjan u allu l-gvern ta' Malta kien bat jinforma ruħu fuqi. U b'dew jatu kastijaj iktar. Imma l-ħajta deni marridċ -tħ tħallidi il-matron tal-ispar li, -right, kienet spis hod li l-polz u daqqa tajt li li u daqqa iċċaq laqrasa. Kienet irlandiza Vanzata fletak. Kienet tajt u tajt minn armati għaf tesaġera u ti kontra diċi ruħa. Ma tanċ kottu għada Imma xkelli. Malarja ma kienieċ, għax il-malarja għanda sintomi oħra. Herlinger kien jiġi jarana u beda jagħmel li injezzjonijiet endovenuzi ta' adrenalina. Ma kienx tabib kien għadu immat Imma la darba l-bambin dan bat namel li Abel Qabel ma beda jagħmelhom billi kod li dawk injezzjonijiet qawwija għatlu li jiena kelli erba' snin qabel febbre reumatika li setat missit li qalbi għall ewwel donnu eżida imma id-daċida li għamilum. Mal-isab il-vina u għamilli l-ewel wahda, ħassajt għal-pitħabbat donna titfa kważi fi griżmi tant li għat ġovija lat tal maġra li xejn. U għamilt il-kors kollu. Darba minnum, billi l-ħajta deni baqat dejem fuqi. Iddeċedow li jibbatuni fi klinika biex tabib inglis jazamina li l-istonku. Għamilt ta' twila ta' ximmit mil. Maħallowni ni xejn qabel matlat, ħassitni naturalment aktar debboli. It-tabib, fi mod, Ittabib u n fil-klinika kidu jitkelbu tant bil mot u bil-kem tifimom. It-tabib poġġini fuq poltruna u ġib lastiku li ma kien jisbitċaqat. Għalli dan kollu id iddaħlu u tibelaw imma ser najnek. Għalli li kien se għamilli xie domandi u jina ma kellix nirrispondi għalihom. Ibla dejjem u nizzel it-tubu tal-lastiku u bdaj saqsini. Xie breakfast t-ixtiq, il-porridge u jidni bla l-lastiku il-bajda kif trida, trida poached, jew moqlija, jew scrambled. Trid zewġ bajdiet scrambled u jena bil-bżieq fħalqi. La colina imbokka li nistħajjel kien jgħat jiprovokali dak il diskors fuq likel kell, nibla nibla l-lastiku. Meta spiċċad l-operazzjoni tal-lastiku, tabib ġentilezza kbira għalli. Now, you are going to have the real thing. Il tabib n-nes u jien podġejna madwar mejda ranġata għal breakfast. U maħadu kafe bil-ħalib u toast u li li ġabu breakfast komplut. Missir tabib kien tabib Malta fl ewel gwerra u tkellimna fuq il-feruti tal ewwel gwerra u fuq id-dardanelli. Agost li tajtu ħafna informazzjonijiet fuq Malta bħala sptar kbir fil-gwerra tal 1900 14. sal-1918. U domna nitkelmu man nofseja. Meta mort l-ura fl-isptar, r l-om istoria tal-lastiku li nizzilt bil-breakfast immaġinarju. L-infermir kerkuti tant laqtidu, xizmin wara ma niftakarx ux f jew fentebbe, u mill-maltin xorob xarba kbira. Emmek il-birra i għawija. Għax jamlu għas-suwet mil-banana iffermentata u jekk toħod as-spis istat ċaħat kien daħħala fil-kamp bil-moħbi. L-dal-povru interna ta' għana atlitu, bada jirremetti u jgħajjat bluġie fil-istonku. L-għada ba' l-luġieħ. Kien sema bil-lastiku li kienu bellawli biex jesamenawli l-istonku u bil-manija li fil kam kenem il-preferenzi rid bil-fors il-kura tal-lastiku. Herlinger beda jitħa u għal, la jridu affarijħ, xsara ma jammillux, natuħlu. Spiega li l-ketkuti kif għandu izom il-lastiku biex dan jibelaw. Imma, l-infermir ketkuti di kien tant baqa impressionat bil-breakfast immaginario tegħi, Rit jamel patta bi u għallu xtixti imqarrun fil-forn ju spagetti bit-salza. Kiesaħ tarani muġuħ u t-taddini bizmin, kiesaħ xudu għint li imqarrun fil-forn forsi jifgak jak kiesaħ. Xuħut mill-artisti tal-kamp kienu kol saru Nurses u l-isptar malli kien jidlam, kien jissir romantiku biex nuża kelma polita li tatti ħafna f'farijiet. Malli il-matron li kienet kattolika, indonat xkienu jamlu l-ġrieden malli titla l-attusa għamlet frattarija u l-nurses artisti ġellitum jilbsu bluza. Imma kif jajdu? l-abito non fa il monako Insomma, fl-isptar ta' soroti kontri toqat attent l salva saħtek u ruħek. Kin jiġi jarani patri Olandis tal milhil Fathers u fl-imkien konna niddiskutu ħafna fuq il-missjonijiet. il milhil Fathers, Irlandizi u Olandizi, kellom organizzazzjoni iktar moderna mill patrijiet bojot ta' la vige. il patrijiet bojot donnom kienu jitħaltu iktar mal-poplu u biex najdek jajxu palu. Kienu donnom iktar popolari. il milhil fathers kellum djar aħjar aktar iġene kolla għozwar għan Darba atlu li il-ħajja franġiskana tal-Patrijiet Bojot kienet tider iktar missionarja. Imma il-milħ il-Father Ollandis ġibli argumenti li iperswadewni. Apparti l-fat, għalli, il-li wis taħlit mal-Afrikani għandu il-perikli morali tijaw, l Knisja li nużaw il-prekawzjonijiet kolla iġeniċi għal-saxhetna. Il-knizja ma tistax titlef missjonari għalix diġa għanda nuqqas kbir taħħum. Għara xe trid biex s vokazzjoni missjonarja u biex trawbima. Trid teduka novitz talmu l-lingwa tal-post, tal jidra l ambjent u mbaħt, jekk ma dawrux bċerta kum detajjit iġeniċi li fl-Afrika mumiex lussu imma u essenzjali fil bat talja kontinua kontra l-mart, f'kemm li li ngħidlek titilfu jaqbel? U għonek kez jissemmeja jkonna niqfu mir-rakkontana l-lum. Nifakarkom li qed semaw Rajt Malta Timbidel ta' Herbert Ganado. Video 101 nadu kif waslilkom dan il-program bil-permess ġentili tal-familja Ganado. Publikazzjoni Klab Kotba Maltin, Recording Engineer John Bruno, Ari Manuel Kauki.